B'mod immedjat l-Unjoni Ewropea għandha tindirizza s-situazzjoni fil-Libja, għalet dan il-membru tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli, meta tkelmet fil-sessjoni plenarja li għedet il-taqa fil-Strasburgu. Mirjam Dalli għalet li rizultat ta' dak li għetiseħ fil-Libja u matraċedi traċedi fil-Mediterran, b'seba mitruħi rapportati nisa fil-ħarjem aktar xmejta. Zidet u kol kif impressjoni ċara fuq il-pajizi tal-frontira fostom f'Malta i għalet li l instabilità fil-Libja ettin li l-kriminali li jitraffikaw l nis beffed dirett fuq Malta u l-Europa kolla. Għalek appellat biex l-istati membri tal-Unjoni Ewropea jikoordinaw bejn dwar din is-sitwazzjoni fil-wqat li saħet li jieħtiċ li jitwet l-prioritajiet identifikati fil-Task Force tal-Mediterran. Dalli li appellatu koll li l-Komunita Internazjonali biex timpenja ruħa favur soluzzjoni li tassigura l-wakfin mil-ġlit u tri għal-paċi. Zidet ħedġiet ukoll l unjoni Ewropea biex tikkoopera mal-ġnus maqda. Waqt l-intervent tagħha fis-sessjoni plenarja, Mirjam Dalli temmettejt li, li kemm il-problema tal-Ukrajina kif ukoll dik tal-Libja huma problemi tal-Ewropa kollha.